Morna ġurnata għawdex, morna ġarixxini l-wiet, morna biex namlu ġurnata climbing, u waqt li qed tila, kont qiegħda 10 metri l-fuq, 3 solari l-fuq, incident insomma, spiċċajt waqajt. U kienet ground hit, nistenna id-daqqa tal-ħabel li jinazlaq u jżomm. Li ġara dak il-ħin il-ħabel inħall mill-apparat insomma u allura jien għandit nistenna id-daqqa waħda ħansejt id-daqqa tal-art minflok. Dini l-istorja ta' Christine Vella, lecturer tal-IT fl-MCAST, mużiċista u assistent surmast tal-banda Vittoria tan-Naxxar. F'intervista li saritilha matul il-programm NetAM, Christine tispjega x'ħasset dak il-ħin tal-inċident. Isek konxa ta' dak li ta' kemm kontoli, kemm waqajt u l-affarijiet kemm kienu serji. U f'daqqa waħda indunajt li jisni ħajbda nintilef minn sensijiet bdejt nara ħafna dawl f'wiċċi hekk. Jisni bdejt nistardi u bdejt ngħid okej, irid nislowja l-heartbeat, irid nibqa' kalma. Ovvjament ma stajtx inqum għax kelli saqajja ma ndunajtx jien sħabi ndunaw u ġaluni nibqa' minduda. Ovvjament minn hemm isfel xogħol ġoq il-wiet ma kenniex reception għal kien hemm ħbieb oħra li telgħu jiġru biex jiċemplu għall-għajnuna. Christine ingħatat l-għajnuna fil-post permezz ta' tim mediku tal-ambulanzi u diversi membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qabel ma ttieħdet b'urġenza l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U dak il-ħin kif tħalt jien isni ma kontx naf kemm serja s-sitwazzjoni, kont naf li jisu għandi problema bin-nifs. U dik l-inkwitat naqax qed marġ immux f'gata, allura provajt kemm jista' jkun qod kalma fuq hekk. U kif tħalt l-isptar, bdejt insaqsi jekk hux ħanejx, bdejt insaqsija b'mod ċajta ma speċi u ħadd ma beda jirrispondini. U mbagħad hemmhekk indunajt li l-affarijiet ma kienux daqshekk tajbin. Christine kienet operata b'urġenza. Operawni u spiċċajt għamilt 7 ġimgħat l-isptar. Kienu 7 ġimgħat, ovvjament kien ħafna xogħol, biss kelli 7 points of fracture. Igdi, saqajja, pelvis, ribs. U ovvjament kelli nerġa' nibda mill-bidu, għax imbagħad għamilt 3 ġimgħat immobile, kienna l-istaff tal-orthopedic ward kienu. Iż-żmien għadda, Christine fieqet mill-ġrieħi ta' dan l-inċident u għażlet li permezz tal-istorja tagħha twassal messaġġ pożittiv. Jiena nemmen li l-ħajja tik opportunità biex titgħallem. Di ġiet fuq ħabta u sabta, qatt ma mmaġinajt li ħadd tiġrili. Issa jew ħanqogħdu nikbu għax għandi l-ferita f'saqajja jew ħanejdu ħanagħmel xi ħaġa. Eħu kif ittejt inti jew ħafna dil-perspettiva ta' nidru perfetti, nidru eżatt, però l-ġrieħi fiżiċi li naraw ġrieħi anki ta' ġewwa dak ma ngħidux fuqhom ma hemm qegħdin. Huma biss timbru ta' esperjenza, timbru ta' li għaddejt mill-ħajja. Kulħadd għandu l-ġrieħi tiegħu, però ħadd mhu fraġli u ħadd mhu mkisser. Just we have to be proud of our scars.